Nagħmel eżatt 16 sija tajjem. Irrid niekol kull 3 sigħat. Ma nistax niekol carbs. U ix vera? Issa jekk inti pereżempju bħali illi malli tieħu ftit ħalib tiġi bloated isek ħatwellet, hemmhekk ngħidlek isma'. Aħjar ma tieħux ħalib mhux hekk, laqqas ħaq il-konsegwenzi li qed bagħti ta' bloating ta' qajma lemma jmalaw u tista' bil-Malti tfotti l-festi tiegħek stess jekk eżempju tkun barra jew tkun qed tikol man-nies. Dak iwa, jekk ġismek qed jurik li inti intolleranti għalih, imma forsi hemm alternattivi. Forsi tgħid flok ħalib tal-baqra ħanieħu ħalib tal-almond, ħalib tal-kokonat, ħalib tal-ross, whatever. F'naħseb fimtni l-argument. Imma tista' sserraħ rasek jekk jogħġbok, anzi importanti li sserraħ rasek jekk jogħġbok. Illi billi tieħu dik l-ikel, dik l-ikla ta' kultant ħatejn ruħek biex inti ma tagħmilx dawn ir-regoli li jistgħu jwassluk għal vizzijiet perikolużi, għal mart mentali jew kundizzjoni mentali. U forsi di ma tantx nitkellmu fuqha għax mhijiex l-erja tiegħi. Però tajjeb ingħidu illi il-binge eating tajjeb u l-eating disorders in ġenerali, anoreksja, bulimja, etc. huma fost l-aktar kawżiet komuni ta' mwiet fej jidħlu kundizzjonijiet tas-saħħa medika. Mela di mhux logħba mhux tartaċċajt. Di mhux kwistjoni ta' qed nilbes size 10 flok size 8. Din hija kwistjoni serja ħafna illi aħna rridu naraw illi inżommu letteralment il-kontroll ta' x'nemmnu u x'ma nemmnux. Ħanerġa' nirrepeti għax importantissima di. Ma rrid li ħadd jaħseb minkejja li jiena nagħmel ħafna videos dwar il-benefiċċji tal-intermittent fasting biex bniedem jaħraq ix-xaħam u bekk inaqqas il-pis, ħalli is-saħħa tajjeb in ġenerali ta' min huwa overweight speċjalment jew obese tmur ħafna il qudiem. Il-regola hija illi aħna meta nieklu naraw li b'kollox kilna idealment biżejjed mhux innieqes, mhux iżejjed. Issa jekk domx 12 siegħa biex kilt, jekk domx 16 siegħa biex kilt, jekk domx 14, jekk tikolx kull 3 sigħat, x'tiekol u kemm tiekol huwa l-aktar illi jott. Daħħalha f'moħħok din. U m'hemm xejn illi huwa out of reach, m'hemm xejn li ma nista' nieħu assolutament xejn minnu. Diment illi mhux bażla tiegħi għax jagħmilli ħafna ħsara. Issa, mela ħana qed nitkellmu fuq li rridu naraw illi naħarqu aktar milli nieklu. Tajjeb, issa, kif ħanaħarqu dak? Ħanaħarqu hemm ħafna metodi, mela jiena kif qed taraw u kif tafu m'għandix kwid f'ġismi, dejjem niċċaqlaq il-ferferidi u nitkellem, eċċetera. Dak huwa wieħed minnhom bl-affarijiet żgħar li nagħmlu l-ħin kollu jew ta' spiss. Imbagħad hemm l-eżerċizzju. Per eżempju, aħna New Better Life kif qabli taf diġà nagħmlu dawn in-nofsija group sessions, ikun hemm coaches Maltin il ħajdulna x'ħanamlu, kif nagħmluhom u jduru magħna biex hawn qed nagħmluhom sew. U ta' kuljum nużaw exercises differenti, mużika differenti, sistemi differenti, inħadmu body parts differenti, ħalli il-moħħ jibqa' san ukoll. Mela apparti li l-ġisem għandu bżonn iħaddem kullum kien aktar minn darba fil-ġimgħa, il-ġisem għandu bżonn ukoll il-varjetà għax inkella gets boring u dak li jkun jiddejja. Mela nofsija, imqar darbtej, idealment 3-4 fil-ġimgħa, issa jekkux minna x-xahar kif nagħmlu aħna eżempju, jekkux mid-dar, eċċetera, huma kruċjali għall-eżerċizzju. Huma aħjar milli morru xi mixja jew xi għawma għax kif qed ngħidu nistgħu anke ninfluwenzaw il-livell ta' diffikultà. Eżempju jekk illum għamilt exercise bil-1 kilo, ħanipprova lil ġimgħa d-dieħla, nipprova nitlaq 2 kilos, pereżempju, allura nistgħu ninfluwenzaw il-livell għax il-ġisem dejjem għandu bżonn ukoll jagħmel eżerċizzju li tieħ aktar sfida. Però, with that being said, kif jgħidu bl-Ingliż, l-aktar importanti illi ssib u tagħmel l-eżerċizzju illi inti tħobb waqt illi ovvjament aħna nafu bil-benefiċċji tal-eżerċizzju nagħmlu aħna stess. Hemm eżerċizzji oħrajn illi jistgħu jgħoddu għalik ukoll. L-importanti taqbad xi ħaġa li żommha tul ta' żmien. Ħalli inti dejjem jekk it-target tiegħek huwa li taħraq ix-xaħam biex bekk naqqas il-pis, li dejjem qed taħraq aktar kaloriji milli qed tiekol. Il-kelma dejjem
hija salvaġġa, skużawni. Irrid ngħid illi mhux għax dejjem qed taħraq aktar milli tiekol, imma li overall fil-ġimgħa, fil-ġurnata, fix-xahar biex inti tara l-progress hija iva taħraq aktar milli tiekol. Naħseb dak li kelli xi ngħid illum dan huwa topic kbir u ħajkolli videos oħrajn dwaru, imma nitlobkom terġgħu tarawh ħalli tifhmu eżatt illi le mhux għax ħatiħu daqsxejn zukkarina mal-kafe fottejt il-fasting u ħxint, jew mhux għax inti ddeċidejt li tiekol kull 3 sigħat imma minflok għaddew 3 sigħat u nofs raqqatt il-metabolizmu, jew mhux vera illi wara l-fasting tista' tikol li trid. Aħna maħniex ġrieden għax dak l-istudju li kienu għamlu fejn sabu li Ġurdien wara ħin ta' fasting jista' mbagħad ikol li jrid. Dak huwa bażikament fuq Ġurdien mhux fuq bniedem. Tajjeb, nitolbok dan il-video tagħmlu like u share għax nemmen li hawn ħafna bżonn awareness dan is-suġġett u nitolbok lil min tkun qed tkellem tgħidlu isma' ħi l-iktar importanti huwa x'tiekol u kemm tiekol. Tajjeb, u it's okay illi ta' kultant ikollok treat. It's okay illi inti tiekol ftit minn kollox. It's okay illi inti tajt jiena anka jekk qabel kont iddeċidejt li daqshekk ħobs f'ħajti billi nieħu slice ħobs ma ġara xejn għax naf li jekk ma nħalli xejn fil-blacklist il-probabilità hija illi jiena inqas ikolli cravings u leblieba għal dawk l-affarijiet illi kont naħseb illi assolutament ma nista' nieħu xejn minnhom għax inkella nifxin. Tajjeb l-aħwa, nawguralkom is-saħħa u l-ġid u jekk nista' ngħidkom f'xi ħaġa ikkuntattjawni jiena Mattejus Grasso minn New Better Life, tistgħu tibatulna message fuq il-page, tistgħu tibatuli private message araw x'tippreferu. Jekk ma nkunx nista' ngħinkom jien anka bil-ftit mistoqsijiet li nsaqsikom ħannara nistgħu x'ngħinukom jew jekk hux aħjar nirreferukom bil-qalb kollha naddukom għand xi ħadd jew x'imkien ieħor li jkun jista' jgħinkom fil-każ speċifiku tagħkom. L-għajnuna qiegħda hemm, l-għaqda qiegħda hemm, pereżempju aħna New Better Life magħmulina grazzja Alla minn ħafna membri illi jgħixu Malta fil-maġġoranza volja anke Maltin, Luxemburg, Brussels, Għawdex ovvjament l-Italja, eċċetera, illi qegħdin magħna wkoll fil-komunità tagħna sejħilha retreat, fil-aqda tagħna, fit-tim tagħna, bħala grupp ta' nies, familja kbira illi għandna għanijiet komuni. Illi nieħdu gost dak li qed nagħmlu, li l-eżerċizzju jgħinna bil-mod kif nidru, kif inħossuna u f'saħħitna għax kif tafu diġà jew jekk ma tafux importanti issa, bi kwalunkwe stil ta' ikel li naqbdu li grazzi għalih naħarqu xi ħamżejjed biex bekk nitilfu l-weight. Jekk aħna overweight jew obese, bi kwalunkwe stil ta' ikel, ġifieri jekk hux kull 3 sigħat, jekk hux bil-fasting. L-aktar importanti ħanerġa' ngħid huwa illi aħna niklu anqas milli naħarqu, mela naħarqu dejjem aktar milli niklu, għax dan il-proċess ħajtejbilna it-sokkor, il-pressjoni, ħajnaqqas ir-riski ta' ħafna mart serju, ħajnaqqas ir-riski illi aħna pereżempju għal mod tal-kelma imbagħtu anke bin-nifs, eċetera, eċetera, eċetera. Mela kull qaddis jgħin diment li qed nitilfu ix-xaħam żejjed b'xi ħaġa illi hija sostenibbli għat-tul ta' żmien. Tajjeb għax daw il-crash dieting, eċetera, jistgħu jaħdmu għal perjodu żgħir, però jkun hemm ċertu rebound effect f'diversi nies fejn jispiċċaw itellaw